Għada se tkun qed issir maratona ġbir ta' fondi mill-Partit Nazzjonalista sabiex uffiċjalment tingħalaq il-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali għalik. Waqt il-programm NetLife il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone qal li l-Partit Nazzjonalista għamel kampanja intensiva ħafna, però saret b'responsabbiltà kbira. L-appell tiegħi bħala viċi kap tal-partit ma' b'ċentru sens ta' responsabilità li kemm jista' jkun inaqdu magħna il-ħadd li ġej il għaliex letteralment kif urejna diġà fil-passat. Bil-ftit minn ħafna jista' jkollna ħafna riżultati għal ħafna iktar nies. Elix Perċi Kalaxxone spjega wkoll li din il-maratona tagħlaq kapitlu u tiftaħ ieħor. Issa qed nagħlqu dal-ċiklu Robert fl-istess jien qed niftħu ċiklu ġdid li wassalna minn issa sal-elezzjoni ġenerali. Għaldaqstant, is-sejħa tagħna hija biex din il-maratona mhux biex nagħlqu dal-proċess li rridu ngħidu b'ċertu sodisfazzjon kien proċess pożittiv għall-partit, kien proċess li kulta il-partit kompla jtallem bih, però issa fil-waqt li nagħlqu ċiklu qed niftħu l-iktar ċiklu importanti, iċ-ċiklu li wassalna minn issa għall-elezzjoni ġenerali. Il-maratona ġbir ta' fondi se tibda nhar il-ħadd fl-4 ta' nofsinhar fejn se tkun miftuħa mill-preżentaturi Charles Kamenzuli, Paula Briffo u Rebecca Tutungi, flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u s-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Stefan Caruana. Il-maratona se tinkludi wkoll divertiment fosthom il-kantanti Vince Fabri, Aldo Busuttil, Rita Paċ u Mike Spitieri fost oħrajn. Dawk li jixtiequ jgħinu lill-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-medja tal-partit jistgħu jagħtu donazzjonijiet ta' 10 euro, 25 euro u 50 euro permezz ta' telefonati jew donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu permezz ta' SMS. Intant kulħadd huwa mistieden biex jattendi d-dar ċentrali matul il-ħin tal-maratona biex jagħti d-donazzjonijiet tiegħu kif ukoll isegwi il-maratona.